Mara ta' 24 sena mill-Fkura ħelsitha b'miraklu wara li rnexxiela toħroġ mill-karozza tagħha mingħajr ebda ġrieħi air shock. Kienu għal-ħabta tal-25 seħħ l-inċident fit-triq Kordin f'Raħa Ġdid. Xena illi mal-ewwel indikat inċident serju. Toyota litteralment mafġa taħt trakk, iżda l-membri tal-Protezzjoni Ċivili mill-ewwel ġew informati li s-sewwieq tal-karozza ħarġet waħedha mingħajr ġrieħi. Is-sewwieq tat-trakk Ormi ta' 44 sena ma sofra ebda ġrieħi. Fuq il-post isejħu l-Pulizija mis-sezzjoni tat-traffiku u tad-distrett sabiex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Evidenti x-xokk fuq wiċċ dawk involuti malli it-trakk tneħħa minn fuq il-karozza. F'inċident ieħor din id-darba fit-triq id-daħla ta' San Tomas f'Witinajn, raġel ta' 25 sena minn Witinajn sofra ġrieħi serji iżda ma jinsax fil-periklu tal-mewt wara li ħabat mutur li kienet isuq. L-inċident seħħ fis-7:30 tal-4 filgħodu. Mutur Honda kien ġej mid-direzzjoni ta' Witinajn ħireġ il-barra lejn iż-Żejtun. Dak il-ħin qudiemu kien hemm Mitsubishi Pajero missjuq minn raġel ta' 33 sena resident il-Birgu. Għal xi raġuni seħħ impatt bejn il-motur u l-Pajero. Is-sewwieq tal-motur ittieħed l-isptar Mater Dei għall-kura fejn ġie ċ-ċertifikat illi sofra ġrieħi ta' natura gravi. Intant mara ta' 44 sena minn San Pawl il-Baħar weġġet gravi wara li ntlaqtet minn karozza. L-inċident seħħ fit-triq Parades f'San Pawl il-Baħar. Il-mara ntlaqtet minn karozza missjuqa minn raġel ta' 43 sena minn Ħaddingli illi miegħu kellu mara ta' 28 sena minn San Pawl il-Baħar.